fl ewwel kwarta din is sena jġifiri bejn jannar u marzu, aktar minn miljun persuna asmu l-fliegu bejn l u ċirkewa. Jiġdu dan ġifri mill l-Uffiċ Nazjonali tal-Istatistika l-NSO e kif bekġit innu ta' tazzida ta' kważi 23% fuq l-2022. Fil-fat l-akbar numru ta' passiġira li asmu bejn l u ċirkewa kienu fi xar ta' marzu. tul dan xar asmu kważi 445.000 persuna jew kważi 38% ta' total kollu tull l kwarta sena bejn l mġarru ċirkewa krem zjeda u kol fil-numru ta' vetturi li qasmu l-fliegu din iż zieda ammontat għal ftaktar minn 8%. Il-numru ta' vjaġġi li saru fl-ewwel kwarta s-sena bejn ġarru mġarru ċirkewa ammonta l-7,8%. 88, zida minima fuq il-sena ta' qabel ta' 0.1%. Mil-ġdid, il-xar ta' marzu kien l-aktar xar li fih saħħu traġitti 3017, ta' aktar minn 38% ta' traġitti kolla fl-ewel kwart. Bejn jannan u marzu, l-aktar jim bizlin mill porta ċirkewa kienu l-ġima u s-sebt, dan fil-wakt l-aktar jim bizlin mill istess porta l-vetturi kienu l jiem tal-ġima u l-ħamis. Minnaħ l-ohra, mill porta l-imġar, l-aktar jim bizlin brabta mal-passiġiri u l-vetturi kienu l-ħdut u tnejn. Intant l-Uffiċu Nazzjonali tal-Istatistika il-nota li b'kollox bejn Malta u wa Għawdex għasmu l-fliegu l-fuq minn miljon 254.000 passiġir, dan fil-wakt li b'kollox sarut minn traġit. Fil-fat, Marzu kien l-aktar xar li fiħsaru vjaġġi bi 3497. Dan ammonta għal 40% tal-vjaġġi kollha li saru fl-ewwel kwarta sena. L-innessaw notaw kol il-vjaġġi li saru bejn il-porta li mġarru l-Belt Valletta. B'kollox fl-ewwel kwarta sena saru 854 vjaġġ li b'kollox ġarrew aktar minn 72,600 passiġġier. Meta ma mal-istess perjodu sena ta' qabel, il-numru ta' passiġġier li għamlu dan it-traġitt żdiedu bi 8%. F'Marzu saru l-akbar ammont vjaġġi minn dan it-traġitt b'kollox dan ammont aktar minn 56% tal-vjaġġi kollha fl-ewwel kwart tas-sena. Marzu raw l-akbar ammont ta' li qasmu l, -l fliegu b'dan it traġiet b'aktar minn 36,500 passiġġier.